Wadir tibqa kollox. Ġorokna tibki. Kollox imwaqqa, jew ħaderġa tibda tibni. Filosfu kbir, nafċert il-sinjuri jafuq Bob Proctor dan. Għadu kemm ftit tal-jemilu. U dak kellu kien ħasem insomma film partikolari, kien jismu The Secret. Dak li jkun minn għandu naqra ċess inħeġġu li jfittxu dal-film. The Secret ħareġ fl-2006. Illi dan ġabar numru ta' filosofi, psikjatri li jitkellmu flimkien. U anka beda jġib stejjer ta' nies vera ta' daw bażikament minn xi xaddew u x'maddewx. U fost l-oħrajn nisemmu 3 punti partikolari biex dak li jkun iħossu illi qed jibdel xortih, ejja nsejħula hekk, jew qed jibdel bil-mod id-destin ejja nsejħula hekk. U kollox idur ma kif semmew tajjeb Pauline u Dr. Shields x'jemmnu u x'jaħsbu. Jgħidlek l-ewwel nett importanti li inti tgħid grazzi tal-li għandek. Irdu nitilqu minn hemm. Tgħid thank you, tapprezza lin-natura, lil-mulej, għala fiex temmen inti, tgħid grazzi. Number 2 importanti li issaqsi. Aħna nsibuha bħala li titlob. Trid tgħid pereżempju, mulej nebbaħni issa li għaddejt minn dik l-episodju x'l-aħjar li nagħmel. Min ma jibkix ma jerdax jgħidu bil-Malti, kemm importanti. It-tielet waħda hija li timmanifesta. Li inti timmaġinak. Tajt mela pereżempju jiena għaddejt minn dak l-episodju u issa qed nimmaġinani persuna aħjar milli kont qabel, aktar pożittiva, aktar b'saħħti, aktar ottimista, mela mhux sempliċiment titolbu l-oġġett imma timmaġina illi inti għandek. Wieħed mill-eżempji li ġabu f'dan il-film u baqgħet timbrat f'moħħi Karl kien ta' persuna li di sabula li ħarġilha l-kanċer u bdiet tipprattika bdiet tgħid jiena imfejqa. Mhux jiena ħanfiqta. Bdiet tgħid mela jiena ħanitlob il-infiq, però jiena nemmen li jiena diġà imfejqa. Ftit tal-ġimgħat wara kienet mara ta' testijiet u għallula dak kif diġà għaddilek inti. Għax il-moħħ kapaċi ifejjaq ukoll. U nimmaġna dak is-senjur min jaf xi jħoss, min jaf kemm iħossu sfortunat, però dik li ħan appellalu ħajt isma' b'dak li għaddejt, ħan nitlob, ħan nistaqsi biex jiena inkun persuna aħjar. Naraw ħafna nies illi anke jħalluna. L-aħħar wieħed Dr. Calvagna pereżempju, illi il-mewt tiegħu ħażet il-ħafna nies, però ara kemm ħareġ ġid minnu. Diġà bdew fundazzjoni pereżempju għalih, kemm imutu anke tfal żgħar, illi mbagħad isiru fundazzjonijiet li biha jgħinu ħafna tfal iżgħar. Jiġifieri hija kollox literalment kif tħares lejn il-ħajja u x'ħad tagħmel mill-punt li ġralek kemm ħad tkun ottimist li l-futur ħajkun ħafna ħjar. Naqbel ħafna ma għal-fett li semmejt. Għanna zazuħ bravu. Daħlu ħmara. Imma semma żewġ affarijiet. Il-gratitudni. Jiena ħafna drabiet li kall jiena għandi Gratitude Journal Matthews. U kull filgħaxija, mhux qed meġru li x-xeħż, jiena għaliex mhux jien. Imma nikteb 3 affarijiet illi mort tajjeb, illum ngħid ara llum mort ma' Karl u kien hemm Matteus u Pauline u kellna programm sabiħ. Semmi 3 affarijiet, anke had a nice meal pereżempju, dażmin mħabba li ta' tiegħi, dażmin għur biex ikolli waħda another day. Għax għalija fl-età tiegħi ngħid ara ġurnata flok ngħid daqt immut. A new day. Imma ħaġa oħra li semmejt inti. Ħaġa oħra li semmejt inti. Il-viżwalizzazzjoni u dana Einstein l-ikbar xjenzjat u li jgħidlek illi il-viżwalizzazzjoni aqwa mill-memorja. Li inti tivviżwalizzat inti u dak u ovvjament ħafna fl-istudji jiena kontinwament nistudja fuq is-suġġett tiegħi li l-viżwalizzazzjoni li inti timmaġina għandu effett, u l-effett, il-kelma teknika hija psikosomatiku. Psike huwa il-moħħ u soma bil-Grek hija l-ġisem, ġifieri il-qawwa tal-ħsieb pożittiv tagħna jew negattiv anke fuq saħħitna. Sinjuri għandna telefonati ta' bdejt infittex The Secret imma telgħu xi 10 films. Jew clips minnu. Le, telgħu xi 10 films b'dak li sem. 2006 ħareġ dan. Provajt nagħmel ukoll sensibu tagħma. Għax għandi kurzita. Hello. Hello. Inselmulek qed tisimgħu all right?